Stħarriġ dwar is-sentiment tan-negozji f'Għawdex jindika li fi 6 xhur sa Marzu li għadda il-kondizzjonijiet tan-negozju kienu ġeneralment pożittivi. Wieħed minn kull 3 sidin tan-negozju sostna li bejn Settembru 2024 u Marzu 2025 il-kondizzjonijiet jiebu, persentaġġ li żdied b'10% meta mqabbel mal-perjodu ta' qabel. Fl-istess waqt dawk li qalu li l-kondizzjonijiet marru għall-ar naqsu għal 16% minn 20%. L-istħarriġ indika li n-nuqqas ta' ħaddiema adattati tibqa' l-akbar sfida għan-negozjanti bl-ikbar impatt jinħass mis-setturi tal-kostruzzjoni. Din l-isfida tidher li qed tkompli tolli rasa bi 53% jidentifikaw dan bħala sfida. Dan l-istħarriġ isir mill-Awtorità għall-Iżvilupp Reġjonali ta' Għawdex u l-Kamra tan Negozju għal Għawdex kull 6 xhur biex janalizza l-aħħar żviluppi settorjali u xejriet emerġenti. Is-settur sekondarju jiġifieri tal-manufattura l-kostruzzjoni u dawk tas-servizzi irreġistraw bilanċi netti pożittivi ta' 17% u 15% rispettivament. Minkejja sentiment pożittiv fis-settur tas-servizzi, 22% tan-negozji tal-akkomodazzjoni u l-ikel jgħidu li l-kundizzjoni tiebu, iżda 33% qalu li marru għall-ar. Minkejja li 36% tan-negozji rimarkaw li żieda fl-ispejjeż hija sfida, din iċ-ċifra naqset madwar nofs dak irrapportat f'Settembru 2023. Is-setturi ta' trasport, il-kostruzzjoni u dak tal-akkomodazzjoni u l-ikel huma fost l-aktar impattati. Bekk 66% tan-negozji qed jantiċipaw żieda fil-prezzijiet tal-prodotti u servizzi meħtieġa għall-operat tagħhom fis-6 xhur li ġejjin. Minkejja ċifra din naqset meta mqabbla ma' Settembru 2024. Kienu aktar minn nofs tan-negozji ewċin li esprimew l-intenzjoni li jinvestu fis-6 xhur li ġejjin, żieda ta' 7 punti perċentwali meta mqabbel mal-perjodu ta' qabel. L-akbar investiment u mistenni li jsir fil-manufattura, l-industrija u l-kostruzzjoni. Fl-isfond tal-investiment, 58% tan-negozji se jżidu l-impjegati, l-aktar ħiliet mitluba huma dawk relatati mal-għoddot u magni, segwit minn ħiliet relatati ma' komunikazzjoni u oħra fil-qasam soċjali. F'termini ta' benesseri tal-impjegati l-iktar inizjattivi komuni kienu dawk ta' flessibilità ta' xogħol għaliex kważi kwart ta' negozji joffru opportunitajiet għall-iżvilupp personali u titjib fil-karriera. Minnaħa l-oħra s-saħħa mentali tibqa' fattur kruċjali li skont l-istħarriġ qed tiġi indirizzata l-inqas. Fil-fatt 14% tan-negozji irrapportaw forma ta' appoġġ f'dan ir-rigward.